L-attivitajiet ta' Misraħ il-Miliet għaddejjin ġmielhom fil-fwajer ta' Dar Ċentrali bikellu xorb tradizzjonali kif ukoll il-wirja tal-presepji. Tkellimna mad-deputat Robert Kutajja, l-koordinatur ta' Misraħ il-Miliet dwar l-andament ta' Misraħ il-Miliet sa' issa. Ninsabu fir-raba ġurnata ta' Misraħ il-Miliet it-tielet edizzjoni 2018. Risposta tal-pubbliku kien wieħed inkoraġġanti, ovvjament fadlinna issa sal-ħadd li ġej b'diversi attivitajiet fejn ovvjament mill-5:30 il-qudiem ikonna attività sħiħa għaddi hawnhekk fid-Dar Ċentrali apparti l-stands li għandna wkoll b'diversi items tal-Miliet ikel xorb ħelu ponzjetti u anke items oħra li ovvjament għandhom jinżlu tajjeb mal-familji Maltin ukoll. Attrazzjoni ewlenija se ssir nhar il-ġimgħa fejn se jkun hemm ikel tradizzjonali ippreparat minn chefs Maltin u Naplitani, ċelebrazzjoni tal-kċina Maltija u Naplitana. Għal donazzjoni ta' €20 wieħed jista' jkollu esperjenza ta' ikel tradizzjonali tal-Miliet minn Malta u l-Italja. Nhar il-ġimgħa is-sala tad-Dar Ċentrali se tkun qed tinbidel f'dining hall fejn hemmhekk se jkollna numru ta' chefs Maltin u barranin fejn se jkunu qed jippreparaw ikel u n-nies li jiġu hemmhekk ovvjament ikunu jistgħu jażlu l-ikel li jixtiequ għal aktar minn darba b'mod abbondanti se jkollna ikel tipiku Malti u Naplitan. Interessanti wieħed jgħid anke l-benefiċċju ta' min qed isegwina li se nkunu qed inġibu ikel apposta esklusiv minn Napli biex ovvjament allura jkun awtentiku ikel Naplitan. Diversi sorpriżi wkoll anke kant sinonimu mal-diski antiki Maltin u anke dawk sinonimi ma' Napli. Wieħed jista' jiġi hawnhekk id-Dar Ċentrali f'dawn il-jumejn li fadal jaqta' biljett ukoll donazzjoni ta' €20 fejn wieħed ikun jista' wkoll jiekol dak kollu li jixtieq u ovvjament għandna wkoll serata li jinkorpora fija donazzjoni ta' €20. Il-wirjiet li kellu l-ispettaklu jkomplu sa' nhar il-ħadd fejn Misraħ il-Miliet jilħaq il-qofol tiegħu bil-maratona ġbir ta' fondi fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Misraħ il-Miliet jiftaħ kuljum fil-5:30 ta' filgħaxija u s-Sibtu l-Ħadd Misraħ il-Miliet jiftaħ fid-9:30 ta' filgħodu.